Ton determinatu b'viżjoni għall-ġejjieni, il-Mexxej tal-Partit Laburista Robert Abela saħaq fuq l-importanza tal-kontinwità biex ikompli jinħoloq il-ġid. Fis-sena li timmarka l-100 anniversarju mit-twaqqif tal-Partit Laburista, Robert Abela tkellem fuq il-proġett li beda Joseph Muscat u saħaq li se jkompli jaħdem bir-riċetta li waslet għal 10 rebħiet konseguttivi. Qal li jemmen li għandu jagħti opportunitajiet ugwali biex kulħadd jilħaq l-aspirazzjonijiet tiegħu. Partit li jifhem li hemm ħafna minn sofra ġustizzja u li għad hemm ħafna ġustizzji li għadhom ma sewwewx. Dik hija l-ġustizzja li nemmnu fiha li dawk l-inġustizzji jissewwew u jissewwew sofrihom minn sofrihom għax l-inġustizzja ma jitajba l-ħadd. U ma nemmnux fl-inġustizzja. Aħna partit tal-ġustizzja, partit tal-ġustizzja soċjali, partit tal-mobilità soċjali, partit tal-għaqda nazzjonali, partit tal-ugwaljanza. Dawk l-4 prinċipji li jien tant gburi li dejjem dorna lihom kull meta kellna bżonn. Robert Abela qal li wara l-maltemp ġie l-bnazzi u wera ottimizmu għall-ġejjieni biex il-Partit Laburista juri kemm hu magħqud u b'saħħtu. Qal li l-partit li millum beda jmexxi huwa partit li jinfraħ bis-suċċessi u li m'għandux post tal-lejra għaliex jemmen fit-tajjeb ta' kulħadd. Jien ngħidilhom li għada filgħodu se jkun jum is-serħan il-moħħ. Jum illi fih se nkomplu naħdmu b'kontinwità. B'kontinwità li dak it-tajjeb kollu li għamilna f'daw l-aħħar 7 snin u għamilna ħafna ħbib tiegħi tajjeb. Ħafna għamilna tajjeb, ejja nkunu kburin bit-tajjeb li għamilna f'dal aħħar 7 snin. Perjodu qasir meta tikkunsidra. Il-Mexxej Laburista qal li għadna biss nofs triq u baqa' ħafna xi jsir. U għada huwa jum il-kontinwità u l-istabilità. Qal li jemmen fil-politika minn nies għan-nies biex il-Partit Laburista jisma' l-idejat u jkun il-vuċi ta' kulħadd. B'ton determinat qal li hemm bżonn il-bidliet u li jinżamm it-tajjeb u fejn hemm il-ħażin jitranġa. Qal li f'dan il-mument huwa importanti il-bilanċ bejn id-dixxiplina u li tkun ġust. Dan mhux mument fejn għandna traċedji fil-pajjiż, ma nebda traċedja fil-pajjiż. Imma huwa mument sensittiv. U rridu nifhmu li hu mument sensittiv. Jien nifhem li hu mument sensittiv. Mument li jeħtieġ il-ħsieb biex toħroġ minnu, jeħtieġ il-viżjoni, jeħtieġ li nkunu dixxiplinati ma' xulxin, imma noħorġu minnu. U noħorġu minnu ħafna aktar qrib, ħafna aktar viċin milli qed jaħsbu ħafna. U se noħorġu aktar b'saħħitna minnu dan il-mument. Robert Abela qal li se jmexxi bil-valuri tal-onestà u l-korrettezza, ħalli kulħadd ixammar il-kmiem u jissokta bil-ħidma li tant ġabet suċċessi fl-aħħar snin. Grazzi li minn dejjem kontu miegħi għaliex dejjem emmint fikom. Dejjem emmint fikom. U llum irridkom tkunu protagonisti miegħi biex flimkien immexxu lil dan il-pajjiż il qudiem. Dan hu l-mument tal-aħna. Il-mument tal-aħna akbar mill-jiena. U jiena tagħkom għaliex tantu rejtu rispett lejja li jien bil-fors dan ir-rispett irrid nirreċiprokaħ b'ħidma, b'lejaltà, b'dedikazzjoni, b'impenn flimkien mal-bqija tat-tim tal-grupp parlamentari, mal-bqija tal-kabinett, il-liva għandna entużjażmu, għandna kuraġġ biex naħdmu flimkien b'lejaltà, b'impenn wieħed, ejja ħalli flimkien inkomplu nsaħħu lill-Partit, flimkien insaħħu lill-pajjiż, partit wieħed, pajjiż wieħed, poplu wieħed, aħna il-koll ulied familja waħda. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.